Follow the Moskva down to Gonky Park, listening to the wind of change. Tara il-ħaddim, għamel bħalli ben brodku, tara, nefaq kollox, kisser kollox, kisser il-familja, kisser kollox, tara! Is-sanduna, li missieru veru u għal-Partit Laburista. U għommu veru, hija ċervekkezzjoni. Il-moviment tal-ħaddiema u għemmiru tal-ġaw marru u flimkien naħdmu. Tafa fejkru jieġu l-ħaddiema? Le, tafa fejkru jieġu għamle pjaċir, ġovi, xitri. Għara dak mistarita xejta għamar. Għalix, titqu intom! Titqu! Għalix! Għax kopja ta' kontabbati jien kienu jmorru. U jgħid fejsejn da senjur s-Sur Ġusepp dan għandu l-qabal tiegħu ta' u kappella u kollox u l-ħaddiem mhux tal-li ma kellux fejn jintifel. Sajjod! U jiġġieldu kienu saqsu l-ċensu. Kienu jiġġieldu mhux biex ix-xuddar, mhux fejn taħdem, mhux biex tidħol l-Malta, mhux biex tidħol is-Simalta, mhux biex tidħol il-Banek, imma biex il-Partit Laburista wara li tkun hawnhekk temek. Enek 9 xhur qabel ma tweled ħajtek u mbagħad wara mewtek ukoll dak għax kienet ġaret taħlet il-moda fejn tiddifel. Taħna biex hawn ċikkunata ċikkunata ma kienawx ta' ma xogħol kienaw id-djar u l-pensjonijiet, ċikkunata veru ma kienawx imma tafgħaliex biex ma nobodux bit-sokkor. August summer night. Krum, xtiħat jgħid il-mexxejtana, hemm problemi kbar. Lesti biex insolvuhom, però tistennewx mirakli illi lażru. Qed tkun ċar fil-bidu. Nixtieq illi għada pitada kalla jrid, il-kol kemm aħna nkunu bħal da tlieta minn nies hawnhekk. 3 ex-ministri, u nixxieħu wkoll m'hemmx tagħmel, illi nkunu bħal dawn mhux fleta, fl-eżempju li taw u kemm kienu xellugin u soċjalisti ta' veru. Is-siġra l-aqwa ħaġa li għandha huma l-eruq. U daw mhux qed ngħidulhom għax fiċċhom, 3 eruq tal-dal-partit